semma li jen fix-xiri ta' droga illi bija mietet b'overdose il-kantanta kontroversjali Amy Winehouse muħat ħlief Malti ta' Londra. Tony Azzopardi ta' 56 sena qed jiġi interrogat mill-Pulizija ta' Londra wara li ammetta illi fil-lejl ta' qabel instabet mejta għen lil Winehouse tixtri b'1200 sterlina kokaina u eroina. Azzopardi qed jiġi deskritt bħala negozjant ta' droga sar ħabib ma' Winehouse wara laqa mal-eks raġel tal-kantanta Blake Fielder Civil. F'intervista lil Daily Mirror, Azzopardi jgħid li huwa jrid jgħin lill-familja ta' Amy biex ikunu jafu il-verità ta' x'ġara iżda set jibża mis-sigurtà tiegħu innifsu. Xhieda qalu li lejlet li nstabet mejta għal ħabta tal-11 ta' bil-lejl Azzopardi kien qrib pub meta wafqet ħdejh taxi sewda u fija kien hemm Amy. Huwa jgħid li l-kantanta talbitu jgħinha tixtri droga u għalhekk bit-taxi marru West Hampstead u minn hemm għamel telefonata lil traffikant ta' droga. Ftit wara dan it-traffikant wasal b'karozza u Amy ħalset 1200 sterlina għad-droga. Wara Amy Winehouse waslet lil Azzopardi qrib Archway u skontu il-kantanta marret id-dar fis-sigħat bikrin tas-sitt filgħodu fejn fl-4 ta' wara nofsinhar instabet mejta. Tony Azzopardi li għandu lista twila ta' sentenzi kriminali fuq xorb u droga jisħaq illi meta Amy waslitu tagħtu bewsa u dak kien l-aħħar darba illi ra. Jgħid illi ma setax jemmen illi instabet mejta.